Il-kap nazzjonalista Adrian Dalija jrid li fil-25 ta' Mejju l-elettorat jivvota lill-kandidati nazzjonalisti. Dalija għal dan meta indirizza lill-partitarji nazzjonalisti fil-Gażin Nazzjonalista ta' Sliema. Diskors ta' ftit minuti karatterizzat minn ta' mumenti isteriċi. Jekk tridu illi kolkom min jarrappreżentakom fl-Ewropa, ivvotaw il-kandidati tagħna illi jaħdmu għal pajjiżna. Dalija qal li jemmen f'kull kandidat nazzjonalist li se jikkontesta l-Parlament Ewropew għax huma biss jiddefendu lil Malta. Fost il-kandidati nazzjonalisti hemm Roberta Metsola u David Casa li ma tilfux okkażjoni waħda sabiex f'istituzzjonijiet Ewropej jaħdmu kontra Malta u jħammġu sem pajjiżna. Aħna nemmnu fil-kandidati kollha tagħna tal-Unjoni Ewropea. L-Europarlamentari Roberta Metsola li f'dawn il-5 snin ħadmet bħelita kollha kontra Malta fi Brussell qalet li hija gburija li nazzjonalista. Dan anki jekk fil-Parlament Ewropew suppost tirrappreżenta lill-poplu Malti wawċi. U allura kemm jien gburija li jiena parti mill-Partit Nazzjonalista. Adrian Dalija prova jirredikola l-Prim Ministru Joseph Muscat talli waqt id-dibattitu fil-programm Extra tkellem dwar il-viżjoni tiegħu li kull ħaddiem Malti wawċi jkun sinjur żgħir. Jien irrid nasal li kull Malti u Maltija jsiru sinjuri żgħar. Hemmhekk irridu nasu dak li tfisser middle class ġdida. Iżda Adrian Dalija ma jaqbilx mal-Prim Ministru u rredikola din id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru. Irrid il-Maltin kollha sinjuri qal Joseph Muscat. Dan kien il-gvern li il-paga minima u l-baqgħet staġnata l-25 sena sħaħ taħt gvern nazzjonalista. L-ekonomija tagħna minn proċedura ta' deficit eċċessiv irreġistrat surplus. Bil-ġid li qed jinħoloq il-gvern qed iqasmu fost il-ħaddiema Maltin u Għawċin, batta miżuri. U hekk se jkompli jagħmel sabiex il-ġid jibqa' jasal għandu kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.